F'pajjiżna għandna nies foqra, ma nistħux ngħiduha dik. Dan kien parti mid-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu fejn ammetta li pajjiżna jinsab fi kriżi tal-faqar. Fil-fatt insibu madwar 2000 persuna tgħix f'garaxx. Fejn jidħol il-qasma ta' proprjetajiet soċjali Joseph Muscat ipprova jiġġustifika l-fatt li s'issa lanqas għadu appartament wieħed fil-housing soċjali billi qal li dawn affarijiet ma jsirux millum għal-għada. U ammetta wkoll kif il-proprjetà qed togħla u ħafna żgħażagħ qed isibuha diffiċli sabiex jixtru proprjetà. Tenna l ħafna familji qed ikollhom jagħmlu sagrifiċċji u jiddejnu mal-banek. Koppji qed ikollhom joħorġu jaħdmu żewġ individwi u familji qed ikollhom inaqsu mill-ħin ta' mistrieħ tagħhom, dan kollu sabiex ilaħqu mal-ispejjeż tal-proprjetà. Joseph Muscat farfar il-problema soċjali billi qal li gvern wieħed mhux kapaċi jagħmel u jiffinalizza l-proġett tal-housing waħdu, iżda għandu bżonn għajnuna ta' gvernijiet tal-futur. Naqtaw fejn naqtaw se joħroġ id-demm, jiġifieri l-gvern ta' Joseph Muscat qed jilqa' bil-lest lin-nies billi jgħidilhom li jew isolvi ħaġa jew oħra. Il-Prim Ministru ammetta wkoll li l-Gvern Laburista kien jaqbad u jagħti postijiet tal-housing soċjali lil nies li wħud minnhom m'għandhom l-ebda każ soċjali, iżda rriedu jifrankaw il-flus. Kompla billi sostna li f'pajjiżna hawn ħafna każijiet soċjali u qal li n-nies background problematiku ma jistgħux joqogħdu flimkien. Sa dan it-tant il-Partit Nazzjonalista qal kif il-Gvern ma semma xejn dwar proposti għall-bdiewa għax għall-Gvern Laburista l-bidja ma tikkontribwixxix għall-ekonomija u dan ġie ddikjarat fl-aħħar budget. Al kontrarju l-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni diġà ressaq proposti konkreti u studjati li se jgħinu għas-sostenibilità tal-bidja u l-promozzjoni tal-prodott lokali.